Il-ħidma ta' Yachting Malta qed tkompli tattira lejn pajjiżna uħud mill-iktar tliela interessanti fis-settur. B'waħda mill-iktar prestiġjużi tieqaf f'Għawdex fl-aħħar jiem wara rotta ta' 580 mil nawtiku. Fil-fatt ikkunsidrata bħala l-iktar tellieqa klassika prestiġjuża tal-Mediterran, it-trofea Balida Sefren telqet minn Saint-Tropez u waqfet f'Porto Rotondo, fit-Trapani u finalment fil-Gżejjer Maltin. L-10 jottijiet li pparteċipaw fis-16 edizzjoni ta' din it-tellieqa intlaqgħu mill-Ministru għal Għawdex Justin Caruana fil-Marina tal-Imġar. Hemmhekk Denis Sebastian Cochen, membru tal-Yacht Eugenia V, spjega x'jagħmel il-Gżejjer Maltin ideali għal dan l-isports. Malta is about wind, it's about the sea. You can see when you come to Malta, when you come to Gozo, you can see the cliffs. So you know this island has been battered by the sea for a long time, and you feel it when you arrive here. And it's a great pleasure for a sailor because you're on the sea as well. You have the waves, you have the wind. It's tough. It seems easy, but it's not that easy. Fil-Marina tal-Imġar kien hemm ukoll Henry Christian Schroeder li huwa l-moħħ wara din it-tellieqa. Spjega kif din hija tellieqa tal-ġentlomi fejn jeħtieġ kompetizzjoni ta' ħbieb, kuraġġ u spirtu bejn il-kompetituri. Il-kap eżekuttiv ta' Yachting Malta Wilfred Buttigieg spjega kif l-irwol tal-organizzazzjoni tiegħu huwa li jsaħħaħ isem Malta u t-tradizzjoni ta' pajjiżna bħala destinazzjoni fil-Mediterran għall-avvenimenti marbuta mal-yachting. Yachting Malta daħlet din is-sena għall-ewwel darba, introduċiet il-Għawdex għall-ewwel darba propju bl-istrateġija li kull sena noħorġu b'xi ħaġa innovattiva biex l-event dejjem jissaħħaħ bil-ġdid. Dan ntlaqa tajjeb ħafna mill-parteċipanti tal-aspett u nisperaw li s-sena d-dieħla il-numru ta' parteċipanti f'dan l-avveniment prestiġjuż jiżdied minn sena l-oħra. Fatt interessanti huwa li din it-tellieqa hija msemmija għal Pierre-André de Sefren li kien viċi ammiral tal-flotta Franċiża u anke kien kavallier. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana spjegat kif il-fatt li l-inklużjoni ta' Għawdex fir-rotta ta' din it-tellieqa prestiġjuża ġiet milquha minn dawk kollha involuti juri li Għawdex għandu wkoll il-potenzjal. U l-fatt illi din kienet l-għażla ta' dawn il-persuni ta' dawn l-entitajiet ta' fama internazzjonali ifisser illi f'Għawdex raw dak il-potenzjal għal dan il-qasam għal dan is-settur tal-yachting illi huwa ċertament ta' valur għoli u ta' valur miżjud għaliex ċertament jattira ċertu spettaturi.